L-Għodwa tajba, illum il-Ħadd 17 ta' Awwissu nilqakom għall-quddiesa mis-Santwarju ta' San Pawl tal-Ħġejjeġ f'San Pawl il-Baħar. F'dawn l-inħawi hawn żewġ knejjes iddedikati lil San Pawl, waħda magħrufa bħala San Pawl Milqi u l-oħra bħala s-Santwarju tan-Nawfraġġju jew tal-Ħġejjeġ. Tal-Ħġejjeġ hija msejħa hekk għaliex skont it-tradizzjoni f'dawn l-inħawi kienet qabdet il-ħuġġieġa li minnha ħarġet il-lifa li ħatfet id San Pawl. Id-devozzjoni lejn San Pawl f'dawn l-inħawi tmur lura sekli sħaħ. Fil-fatt, il-Knisja mibnija flok dik li se niċċelebraw minnha llum kienet ġiet deskritta bħala Knisja ta' qima kbira, fl-ewwel deskrizzjoni stampata dwar Malta fis-seklu 16. Il-Knisja l-antika ġġarfet fil-gwerra iżda t-tliet kwadri li nsibu f'din il-Knisja tal-lum, mibnija mill-ġdid wara l-gwerra, kienu ġew salvati u restawrati. Jiċċelebra din il-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna flimkien ma' Dundjone Kutajjar. Fl-isem tal-Missieru tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu, Amen, il-paċi magħkom. Din il-Knisja li tfakkar in-nawfraġġju tal-Apostlu Missierna qrib ħafna l-post storiku tan-nawfraġġju u li tfakkar ukoll il-ħuġġieġa li qabdu l-Maltin u li ħasim fiha wkoll l-Apostlu Missierna biex jilqgħu lil dawn il-nawfragi. Illum niċċelebraw jum il-mulej. Ġesu fil-Vanġelu jgħid li hemm nar li jixtieq li jaqbad u ma jdumx. U aħna fil-Knisja dedikata anzi nafuha bħala Knisja tal-Ħġejjeġ jew niftakru wkoll f'din il-ħuġġieġa ta' mħabba tan-nar tal-Ispiritu Santu li l-mulej jixtieq ikebbes fil-qlub tagħna. Nitolbu maħfra l-Alla ta' kemm il-darba minn flok nar fil-qalb tagħna kien hemm bruda kbira għal Alla, għal proxmu u anki għalina nfusna. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Jaħenna lina Alla li jista' kollox jaqfrinna d-nubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-ori ta' smewwien u paċi fl-art lil-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġġir, irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier tista' kollox, mulej Ibn waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla min il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi d-nubiet kull emin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla int ħejjejt ġid li ma jdirx għal dawk li jħobbuk, xerret fi qlubna l-ħlewa ta' mħabbtek biex inħobbuk f'kollox u fuq kollox, u hekk niksbu l-ġid li wegħek
li huwa aqwa minn kull ġid li nistgħu nixtiequ. Bibnek Ġesu Kristus sidna li Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. F'dak iż-żmien il-prinċipijiet marru jgħidu lis-sultan: ħalli jiġi maqtul Ġeremija, għax dan il-kliem li qiegħed jgħidilhom qiegħed jaqta' qalb is-suldati li fadal f'din il-belt u qalb il-poplu kollu. Tassew, bniedem bħal dan mhuwiex ifittex il-ġid ta' dan il-poplu imma l-qerda tiegħu. U s-sultan Sedekija qalilhom: araw, fidejkom hu, għax is-sultan ma jista' jagħmel xejn magħkom. U ħadu lil Ġeremija u xeħtuh fil-bir ta' Malakija bejn is-sultan li kien fil-bitħa tal-Assa. Imbagħad lil Ġeremija niżluh bil-ħbula f'dan il-bir. Ilma ma kienx hemm, imma ħama biss. U Ġeremija għodos fil-ħama. Ebed Melek ħareġ mill-palazz tas-sultan. Mara kelmu qallu: Sidi s-sultan, dawn in-nies ġibu ruħhom ħażin f'kull ma għamlu lil Ġeremija l-profeta li xeħtuh fil-bir u dalwaqt imut bil-ġuħ għax ma baqax ħobs fil-belt. Is-sultan mbagħad ordna lil-Ebed Melek il-Kusi u qallu: ħu miegħek 3 irġiel minn dawn u murtella lil Ġeremija il-profeta mill-bir qabel ma jmut. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħaj lill-Alla. Mulej, fittex għajni, flimkien mulej, fittex għajni. Ittamajt bit-tama qawwija fil-mulej u niżel ħdejja u sema l-għajta tiegħi flimkien mulej, fittex għajni. Min bir waħxi tellani, min qalb il-ħama u t-tajn, fuq il-blata qedli riġlejja u saħħaħli l-mixi tiegħi flimkien mulej, fittex għajni. Qedli fuq fommi għanja ġdida, għanja ta' tifħir lill-Alla tagħna. Ħafna jaraw imtlew bil-biża tiegħu u jittamaw fil-mulej flimkien mulej, fittex għajni. Jien f'qajjar u msejken għandi s-sit jaħseb fija, int l-għajnuna u l-ħelsin tiegħi, id-dumx ma tajni, Alla tiegħi flimkien mulej, fittex għajni. Qari mill-ittra lil-Lut. Ħuti, la darba aħna wkoll għandna madwarna sħaba kbira ta' xhieda, ejjew inwarbu minna kull xkil u kull dnub li malajr ifixkilna u b'qalbna qawwija nibqgħu niġru triq tal-prova li għandna qudiemna. Dommu għajnejna merfuqa lejn Ġesu li minnu tibda u fih tintemm il-fidi tagħna. U li flok lena li kellu quddiemu għata s-salib bla xejn ma qis lajb tiegħu u issa qiegħed fuq in-naħa tal-lemin ta' tron ta' Alla. Aħsbu mela fih li għata l-oppożizzjoni kbira min-naħa tal-midinbin biex ma tejjewx u ma taqtawx qalbkom. Sa issa fil-ġlieda tagħkom kontra dnub qatt ma żammejtux hekk ibes li wasaltu biex xerrittu demkom. Il-kelma tal-mulej. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni, jgħid il-mulej, u jiena narafhom u huma jimxu warajja.
il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-disċipli tiegħu: nar ġejt inqiegħed fuq l-art u kemm nixtieq li diġà qabad, iżda hemm għamudija li biha għandi nitgħammed u x'dieqa għandi sa ma dan iseħħ. Taħsbu intom li jiena ġejt inġib il-paċi fid-dinja? Le ngħidilkom, imma l-firda. Għax millum il-qudiem 5 min nies f'dar waħda ikunu mifruda bejniethom, 3 kontra 2 u 2 kontra 3. Jinfirdu l-missier kontra l-iben u l-iben kontra l-missier. L-om kontra l-bint u l-bint kontra l-om. Om ir-raġel kontra mart bina u mart l-iben kontra om żewġa. Il-kelma tal-mulej tifħi bil-kliem tal-Evanġelju nitnatfu minn ħtijietna. Ħanħodkom ftit lura fi żmien meta Ġesu kellu 40 jum u l-ġenituri tiegħu ħaduh it-tempju skont il-liġi biex jippreżentawh il-mulej. Dikinhar kien hemm xmun fit-tempju u kif ra lil din it-tarbija qal issa għajnejja raw is-salvazzjoni. Imma waqt li qed isejjaħ lil din it-tarbija id-dawl tal-ġnus, il-glorja ta' Iżrael, jaħares lejn ommu u jgħidilha u lilek sejf jinfidlek ruħek. Għax dan ikun sinjal li meruħ. Sinjal li meruħ. Din il-profezija fuq Ġesu propju insibuha meta t-tarbija kellha 40 jum. Għalkemm huwa msejjaħ id-dawl tal-ġnus il-glorja ta' Iżrael, is-Salvatur, huwa wkoll sinjal li meruħ. U meta jitkellem dwar is-sejf tal-firda li se jġib fid-dinja, qed iseħħu il-kliem ta' xmun qed jgħid isma' jiena sinjal li se jmeruni. Nistgħu ngħidu l-ikbar tmerija ta' Ġesu, l-ikbar ċaħda ta' Ġesu huwa proprju meta jiġi kundannat għal mewt bla ħtija. U meta Pilatu lill poplu jagħmillu għażla il-Ġesu ta' Nażaret jew il-Barabba, hemm firda fil-qalb tal-poplu. Hemm tmerija kbira tal-innoċenza ta' Ġesu. U bħalma nagħmlu aħna ħafna drabi għażlu lil Barabba. U l-Ġesu taw ħal-mewt bla ħtija. Din hija wkoll il-magħmudija li fuqha jitkellem Ġesu għaliex qabel jitlob xi ħaġa minna tajjeb ngħidu ma' Ġesu din il-kelma li qed inħossha jibsa. Kif għexa? Ġesu qatt ma jse jitolbok xi ħaġa tkun xi tkun, mod speċjali qed jgħidlek aħfel l-edewwa jew inkella issaport il-persekuzzjoni minħabba s-sewwa. Qatt ma jse jitolbok xi ħaġa li ma milix hu, li m'għaddix minnha hu. U allura nifhmu li meta titkellem fuq il-firda fil-familja mhux għax jixtieqha, imma li ħafna drabi jkun hemm min li sewwa ma jogħġbux minħabba raġunijiet tiegħu. U inti jekk trid tibqa' fis-sewwa mhux bil-fors se jċabċbulek kif ngħidu mill-Balti. Jafu wkoll iċabċbu ilek. Għal dan qed jafżana Ġesu.
taħsbux la xintom miegħi se jċabċpulkom dejjem. Jiġu l-moment meta jċabċpu ilek. Bħal mamlu li jtjedilna Ġesu. Dan il-Vanġelu kien importanti ħafna anke meta nkiteb għaliex l-insara bdew jiġu persekutati. U l-persekuzzjoni ħolqot inkwit kbir fil-familji. Kien hemm liġijiet tal-Imperu Roman li jekk inti takkuża lil xi ħadd li hu nisrani, ovvjament jiġi kundannat. Imma min jigżaħ għandu dritt jieħu il-proprjetà tiegħu. Immaġina x'tentazzjoni kbira. Inti taf ikun hemm għaddej jaf li s-sinjur nisrani jgħid issa ġid tiegħi, nakkużah u jinqatel u jiena nieħu flusu. Immaġinaw id-dilemmi, l-firdiet, il-konflitti. Dawn affarijiet li għadhom jiġru sal-lum l-aħwa ta'. Daw affarijiet li għadhom jiġru sal-lum. Jiena nħobb insemmi lil dawk il-21 ħaddiem kienu ħaddiema tal-Kostruzzjoni ġewwa Libja, kienu mill-Eġittu, ma kienet jaħdmu l-Libja fil-construction, bajjada, plumbers. U waslu l-ISIS fl-2015 fi frar u tawhom di l-għażla. Jew insiru Musulmin jew noqtlukom. Ir-risposta tagħhom dawn il-ħaddiema Eġizzjani, Kopti ma Eġizzjani, insara, kienet aħna lil Ġesu niċħduh qatt. U ħanxulhom onqhom fuq il-baħar li aħna nomu fih meta jkun nadif. Dak kappas bid-dem tal-baħar. Ta' nies li fehmu xi jfisser ta' Ġesu għax jgħid tinġib hija l-kelma tiegħu wkoll. Għandna din l-espressjoni qawwija bil-Malti, il-kelma ta' Ġesu li taqta' fil-laħam il-ħaj. Hija s-sejf tal-kelma talla li inti tisma' kelma u tħossha tnigżek. Għax tkun totta għalik, tkun totta għalija. Imma bħal kirurgu li bil-forsi irid juża l-istrumenti biex jaqta' ħajfejqek. Is-sejf ta' Ġesu huwa biex ifejja, mhux biex joqtol, biex ifejja. Inigges fil-laħam il-ħaj biex ifejja. Ġesu jitkellem fuq nar. Nar ġejt inqiegħed fuq l-art. U kemm nixtieq li diġà qabad. Imma jirrealizza li hemm prezz li jrid iħallas. Iżda hemm magħmudija li biha għandi nitgħammel. Tgħiduli mhux diġà għamdu Ġwanni l-Ammit fil-Ġordan, x'inhi din il-magħmudija oħra li biha għandu bżonn jitalmet il-mulej. U jgħid li biha għandi nitgħammed. Din l-espressjoni fl-Iskrittura jfisser li Alla l-missier hekk ordnalu u l-ordni tal-missier għal Ġesu hija neċessità. Għandi bżonn nagħmel hekk għax hekk ordnali. Il-magħmudija hija full immersion. Intom taraw in-nies hawnhekk għandna diversi azzjendi joffru l-esperjenza tas-sabakwa. Jgħallmu n-nies jozzu. Full immersion. Baptizzo bil-Griek il-magħmudija hija li tkun madda xi ħaġa, x'element, l-ilma f'dan il-każ fid-tbatija. Il-magħmudija li Ġesu qed jirreferi għaliha hija propju li jidħol totalment minn rasu sa saqajh fid-tbatija. U għalhekk jgħid x'dieqa għandi sa ma dan iseħħ. Nixtieq kemm jista' jkun neħilsuha di. Bħal meta jkollok eżami tgħid nispera jew nkella xi seduta tal-qorti tgħid isma' nispera
mbagħad jiddifferuha u tgħid santa mqatta mhux aħjar l-isnija di. Kultant ikollok xi affarijiet pjaċevoli mqar operazzjoni tgħid aħjar nagħmluha, la għandna bżonn nagħmluha. U ma tkunx tejjera xalata evidentement. U Ġesu jirrealizza li din il-magħmudija, din l-immersjoni totali fid-tbatija hija l-ħlas li jitħallas biex jagħtina dan in-nar. X'inhu dan in-nar? Ħarsu ftit lejn il-perspettiva sabiħa li hawn f'din il-Knisja, immodellata fuq dik li kien għamel Winja Kur propju fl-antik fis-seklu 17. Għandek l-Ispiritu Santu fuq u għandek il-ħoġġiġa ta' San Pawl. Żewġ elementi ta' nar. Il-qaddisin ta' Knisja meta ippruvaw jifhmu x'inhu jorba jgħid Ġesu meta jgħid nar ġejt inqiegħed fuq l-art. Imma dan in-nar x'inhu? Dak li jaħraq is-siġar il-boskijiet, distruzzjoni biss le, u għan-nar li purifika, u għan-nar li jħeġġeġ bl-imħabba. U għalhekk kienu jifhmu li qed jgħid id-don tal-Ispiritu Santu. Tantu hekk li l-istess Luqa fit-tieni ktieb tiegħu l-Atti tal-Apostli kif tafu Luqa kiteb żewġ kotba, il-Vanġelu u l-Atti tal-Apostli. Jgħid ikompli għaliex l-Atti tal-Apostli mbagħad wara it-tluħ is-sema ta' Ġesu jkompli bil-preżenza ta' Ġesu fil-Knisja tiegħu. U lejn tmiem ta' dan it-tieni ktieb hemm il-miġġja tal-Apostlu Pawlu fostna fil-kapitlu 28. Imma f'dak l-aħħar kapitlu, meta jitjgħid in-nar, mela jibda bin-nar tal-Ispiritu Santu. F'Pentekoste għax irrakkonta jgħid il-50 insibuh fit-tieni ktieb tal-Luqa fl-Atti tal-Apostli. U jispiċċa bil-ħoġġiġa tan-nar li tqabdet f'dawn l-inħawi mill-Maltin. Nar ġejt inġib fid-dinja. Kemm ħaġa sabiħa. Kemm għandna nirriflettu ċertu gburija ma mhux biex niftaħru. Li b'xi mod Luqa rid jgħaqqad dawn iż-żewġ nirien, in-nar tal-Ispiritu Santu xejn li f'Pentekoste l-Ispiritu Santu der fuq l-irjus tad-dixxipli bħal ilsna tan-nar. Dak il-mument seħħet ix-xewqa ta' Ġesu. Nar ġejt inqiegħed fuq l-art. Id-don tal-Ispiritu Santu li mhux biss jinħass bħala riħ, ma jinħass ukoll riħ qawwi, ma jiġi bħala ilsna tan-nar fuq id-dixxipli. In-nar tal-imħabba li jippurifika. Ma tem poplu umli ċkejken fl-aħħar tal-ktieb li jikteb Luqa l-Atti tal-Apostli f'xajta, fi xtajta, f'jum ta' kesħa u bart, jixel ħoġġieġa. Il-ħoġġieġa tal-merħba, tal-akkoljenza. Luqa jgħid qabdulna ħoġġieġa biex ma mmutut bil-bart għax kien il-kesħa u l-bart u x-xita. Il-Maltin li dan in-nar jagħmluh imma mingħajr ma jafu għax għadhom ma ltaqgħux ma' Pawlu tassew min kien u bdew jindunaw bil-miraklu tal-lifa, huma qabdu ħoġġieġa imma rċivew ukoll id-don tal-Ispiritu Santu. Il-kelma allura ta' Ġesu tagħmlilna kuraġġ. Hemm dawn it-tliet tixbijat importanti llum l-aħwa. In-nar, il-magħmudija, meta tisemmu l-kelma magħmudija tiftakrux biss fit-tiswib tal-ilma, għax Ġesu ma jużajx biss biex jissawwab l-ilma, dak wkoll todos fl-ilma biex titgħamel, imma tista' todos ukoll fit-tbatija. Kemm psikika, morali, spiritwali jew fiżika. U tbati minn rasek sa saqajk, bħalma għamelu fuq is-salib għalina. Is-sejf li jġib il-firda bejn it-tajjeb u l-ħażin, għax ħafna drabi biex tibqa' fis-sewwa ikollok tagħmel l-edewwa. U Ġesu fuq dan qed jitkellem.
U ħafna drabi t-tentazzjoni tagħna tkunu dana mhux kulħadd jagħmel hekk, mhux kulħadd jgħid hekk, mhux aħjar tiskot ma tgħid xejn, ħadd tgħix ħajja komda, mhux aħjar ma tgħid xejn biex ma jpoġġukx fil-ħama tal-kummenti kifra fuq is-social media meta rajt l-ewwel qari u l-Ġeremija profeta li tkellem f'isem Alla poġġew fil-bir u għodos fil-ħama. Ftakart f'min għax jgħid il-verità bil-kummenti kifra fuq is-social media jozzuh fil-ħama. Min jista' jifhem ħajjifhem. Imma l-mulej għandu l-aħħar kelma. U ta' dan nirringrazzjaw. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, jista' sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha lina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li jum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar mawmudija waħda għal maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Fid-dawn ta' din il-kelma ta' Ġesu llum ejjew nitolbu għall Papa Ljun għalina l-isfijiet tas-saċerdoti, għall-Ministri kollha tal-Knisja biex qatt ma nibżgħu inħabbru il-verità tiegħu. Nitolbu. Nitolbu biex il-mulej jkompli xerret in-nar tal-Ispiritu Qaddis tiegħu fil-qlub tal-insara kollha. Nitolbu. Mod speċjali nitolbu għaż-żgħażagħ li din is-sena jew irċivew jew se jirċievu il-Griżma tal-Isqof biex bid-don tan-nar ta' Ġesu, tad-don tal-Ispiritu Santu, is-siġil tal-imħabba tiegħu, mhux jgħidula l-Knisja u mbagħad niltaqgħu meta niżżewweġ, imma jkomplu jkunu nsara ferħana li huma nsara. Nitolbu. Nitolbu għal paċi fid-dinja. Rajna l-ispettaklu tan-nies li għandhom il-poter, jieħdu bidej xulxin ma jikkonkludu xejn. Ejjew nitolbu biex il-mulej jirrattab il-qlub jibsa tal-bnedmin. Nitolbu. Nixtieq nagħmel talba partikolari u speċjali għall popolazzjoni ta' Gaza, meqruda pratikament totalment bid-nies ikkundannati għal ġuħ. Il-mulej jisma' l-karba tal-innoċenti. Nitolbu. Nitolbu wkoll għall-ostaġġi ħafna drabi ninsewhom. Nies li huma innoċenti wkoll li nħatfu, li huma umiljati u kaltrati kważi sentejn issa biex il-mulej jagħtihom il-ħelsien. Nitolbu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina midinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej dawn l-offerti tagħna li bihom nagħmlu miegħek bidla glorjuża għax waqt li aħna nofruhomlok mill-frott li tajtna, inti tagħtina lilek innifsek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Għax int fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt lid-dinja li battilna lil-ibnek il-waħdini biex jifdina. U ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. L-ubidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis li Alla tal-eżerċiti ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewwiet. Ibbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull dusina. Ħaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' rat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tan-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Tiegħek mulej, nixxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew samani fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana u quddiemek biex naqluk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa l-jum miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek.
ħenna lina l-koll nitolbuk għati l-inna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus taħħa San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu li fallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna għal ma nafru li minnu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġridi, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieb u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li intrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħajja. Bil-mewt tiegħek kifrit minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek kun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġisem. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. U lej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun.
nitolbu. Mulej bis-sagramenti li tajtna inti tagħmilna xirka waħda ma' Kristu. Bl-umiltà kollha nitolbu tjiba tiegħek biex insiru nixbħuh f'din id-dinja, ħalli naslu fis-sema u nitennew għal dejjem miegħu u li għaxu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Nixtieq nirringrazzja l-Monsignor Dione tal-li laqana u kanke lill-Kappillan, il-Fader Joe, qegħdin fil-parroċċa ta' Sittna Marija Addolorata. U nirringrazzja lilkom ukoll tas-sapport tagħkom, tal-preżenza sabiħa tagħkom. Insellem ukoll lill-morda li qed inseguna permezz ta' din servizz li jagħti l-PBS fuq TVM, insellem lill-anzjani tagħna u anke lil residenti tal-faċilità korrettiva ta' Kordi u tant istituzzjonijiet oħra. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa tal-lum mis-Santwarju ta' San Pawl tal-Ħġejjeġ f'San Pawl il-Baħar. Ejjew insellmu lil missierna San Pawl b'talba qasira. San Pawl missierna, saħħaħ fina l-fidi f'Ġesu Kristu, l-istess fidi li inti għaddejt lil missirijietna. Amen. Grazzi tal-li naqattu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb mimli saħħa u paċi mill-mulej.